Il-President ta' Malta Giorgio Vella fl-imkien ma' l-Ministru Responsabli għal-Edukazzjoni Kliftingrima nida ktajjeb digitali bittitlu l Malti għal qalbi fl iskola Sekondarja Medja ta' San Ignazio f'tal-ħandaq. il ktieb u għad disponibli blaħlas għall-istudenti kolla. Il-President għalli dan il-ktajjeb digitali sej komplijajn l-Lingua li Maltija biex tibqa ħajja u li mħabba l-influenza barranija, sfortunatament il-Maltina fl fluzu tijaw, speċjalment fost iż-żazax u għalek ħedġaċ l-publiku biex ikun gburi li pajis tanċkejken għandu il-lingwa tijaw u għassaha fuq l-importanza li nkomplu namlu u mill l lingwa unika tana għax wara kollox ija parti mill identità tana. Intant il-Ministru Clifton Grima għal li huwa essenzjali li lingwa maltija tibqa tevolvi u għalhekk hija importanti li ninkorporaw it-teknoloġija mal-lingwa maltija. Il-Ministru ir il il kolla li ta' kuljum jassiguraw li l-lingwa maltija tibqa' tevolvi. Fost li studenti li kienu prezenti għat-tnedija tal-ktib diġitali kien Valentina Atkinson li għalkemm ma wildiċ Malta xorta waħda x'taqet li titgħallem din il-lingwa unika. Mill-Ingilterra. U għal għandek daqshekk interess li titgħallem l lingwa Maltija għax lingwa baltija li li u għasabiħa ħafna u għem ħafna istoria dwar lingwa. Ajvin Zarafa u student malti li tkellem maħna dwar għalix għanna nozzu il-lingwa maltija. Għax mħabba li għahna għanna għzira ċkejkna. Għarru għal maltitana u għoniku u rikwarru għal-diħin duħsib li ovvjen tkellmuħ u nitbuħ sew.